Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajja. L-Ispirtu ta' Sidi l-Mulej fuqi, għax il-Mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Bat nindewwi l-qalb miksura biex inħabbar il-ħelsien lill-imjassrin u lil-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs biex inniedi s-sena tal-grazzi tal-Mulej. Nifraħ fuq li nifraħ bil-Mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi, għaxu li bisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja t-tini, bħala għarus imżejjen b'kuruna, bħala għarusa tlellex bil-ġawar tagħha. Bħalma l-art tnibbet, bħalma l-ġnien inibbet il-miżruħ fih, hekk il-Mulej inibbet il-ġustizzja u l-foħrija quddiem kollha kemm huma l-ġnus. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi, ruħi tfaħħar il-kobor tal-Mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi għax hu xeħed għajnejh fuq iċ-ċokkon tal-qaddija tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħinja. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Għaddisu l-isem tiegħu, il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Uti, ifirħu dejjem, jitolbu bla qiegħda, iż-żuħar lil Alla f'kollox. Tagħmlu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu, ixxekklux l-Ispirtu, tmaqdrux il-profezija, jippruvaw kollox, ittajjeb żommuh u fuq kollox warbu kull xorta ta' ħażen. U Alla tas-sliem jaqaddiskom f'kollox u jżommkom sħaħ bla mittiefsa fl-Ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem, sa ma jiġi Sidna Ġesu Kristu. Fidilu Alla li jsejħilkom huwa jagħmel dan. Alleluja, alleluja. L-Ispirtu ta' Sidi l-Mulej fuqi biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xud biex jixhed għad-dawl biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl imma ġie biex jixhed għad-dawl. Ix-xhieda ta' Ġwanni kienet din meta l-Lut ta' Ġerusalemm bagħtu għandu xi Qassissinu Leviti biex jistaqsuh: Int min int? U stqar bla ma xi ħadd: Jien minix il-Messija. Huma reġgħu staqsewh: Mela min int? Elija? Minix qalilhom. Int il-Profeta? Le, weġibhom. Imbagħad qalulu: Mela min int? Biex nagħtu tweġiba lil dawk li bagħtuna, min tgħid li int? U jieġeb kif qal il-Profeta Eżajja: Jiena l-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, wittu t-triq tal-Mulej. Issa dawk il-messaġġiera kienu min-naħa tal-Fariżej. Huma staqsewh: Mela kif qiegħed tagħmel la m'intix il-Messija u la Elija u lanqas il-Profeta? Jiena nagħmel bl-ilma, weġibhom Ġwanni, imma f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx u li ġej warajja. Jiena nqas ma jistħoq li nħoll il-qafla tal-qort tiegħu. Dan ġara f'Betanja, in-naħa l-oħra tal-Ġordan, fejn Ġwanni kien jagħmel. Dan it-tielet ħadd tal-Avvent u t-tieni qari hu meħud mill-għeluq tal-ewwel ittra ta' San Pawl lit-Tessalonkin. U jikdbilhom, ifirħu dejjem, jitolbu bla qiegħda, iż-żuħar lil Alla f'kollox. Donnu qed jesaġera naqra Pawlu. Tgħid possibbli tifraħ u titlob u tiżżaħar dejjem? Kliem Pawlu jibda jagħmel sens meta niftakru li l-miġja ta' Ġesu bidlet id-dinja. Mela l-ewwel ħaġa li jgħidilna Pawlu hi ifirħu dejjem. Jidher ġenn li tifraħ funeral jew meta xi ħadd hu marid. Imma l-ferħ mhux xi emozzjoni tal-mument għax tkun ferħan settir, u ferħ li jibqgħu li nħossuh meta niftakru fir-rebħa li Kristu għamel fuq id-dnub u l-mewt.
Hija paċi li aħna nħossu fi qlubna meta nifhmu li xejn ma jistaqqat jifridna minn Kristu. Imqar meta żminijiet ikunu ibsin, nistgħu ngħixu l-fidi tagħna fil-preżenza u l-imħabba kostanti ta' Alla. Imbagħad Pawl jgħidilna nitolbu bla għeda, jiġifieri bla waqfien. Dan kif jista' jkun? M'għandniex bżonn norqdu. Possibbli għax Kristu daħħalna fir-relazzjoni tiegħu stess ma' Alla l-Missier. Aħna għandna sehem fil-ħajja ta' Alla, fl-Ispirtu Santu, ir-relazzjoni ta' mħabba bejn l-iben u l-Missier. Aħna dejjem f'komunjoni ma' Alla permezz ta' Ġesu u dan jagħmel minn ħajjitna kollha talba waħda. Imbagħad Pawl jikteb iż-żuħar lil Alla f'kollox. Din ukoll diffiċli tniżżelha. Forsi rridu nkunu grati wkoll għall affarijiet koroħ li jiġrulna? Ejja niftakru, Ġesu għadda mid-tbatijiet kollha tal-li tkun bniedem. Daq is-solitudni, iċ-ċaħda, l-uġuħ fiżiku u anke l-mewt. Alla nnifsu ġarrab dawn il-ħwejjeġ u allura inbidlu minnu. Id-tbatija mhix xi ħaġa tajba, imma tista' tkun għodda għal qdusija għax tressaqna lejn Kristu li bata wkoll. Nistgħu niżżoħar li lanqas id-tbatija ma tista' tifridna minnu? Fil-fatt, nistgħu niltaqgħu ma' Kristu fl-iktar żminijiet u postijiet mudlama u diffiċli. Dan huwa messaġġ tal-Avvent għax qed nitħejjew għat-twelid ta' Kristu fi qlubna. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!